Il-kok Malti James Rizzo jinsab lura f'pajjiżna wara esperjenza ta' 3 snin fir-Renju Unit illi waslitu jaħdem mill-qrib u taħt il-gwida tal-maestro tal-kċina u rinomat internazzjonalment Jamie Oliver. Oliver huwa kok ċelebri Ingliż li jmexxi numru ta' ristoranti madwar id-dinja u jieħu sehem f'numru ta' spettakli relatati mal-kċina fuq it-televiżjoni. Ir-reputazzjoni tiegħu saħansitra waslitu biex l-2003 iddaħħal bħala membru tal-Ordni tal-Imperu Ingliż li twaqfet aktar minn 100 sena ilu bl-iskop li tippremja lil min jagħti kontribut fl-arti, ix-xjenza, ħidma karitattiva jew fih dan organizzazzjonijiet li jaħdmu għal ġid soċjali. Applikajt għal xogħol barra Malta u fosthom kien ma' Jamie's Italian li hija waħda mill-franchises ta' Jamie Oliver. Dakinhar stess li applikajt batu għalija ċempluli għawlu li saqsewni meta nista' nitla' l-Ingilterra biex nagħmel interview. James, li għandu 38 sena, għadda minn interview ta' 3 ijiem illi fih mar tajjeb tant li offrewlu xogħol dak il-ħin stess f'Jamie's Italian. Dan ir-ristorant li llum il-ġurnata ħa fama mondjali kien l-ewwel avventura ta' Jamie Oliver bħala ristorant tal-ogħla kwalità possibbli. F'6 xhur laħquni head chef u mbagħad bdejt ngħinhom f'restaurants kollha madwar l-Ingilterra. Tipo kont relief chef, ġifej kien hemm bżonn ninżel ngħinhom f'restaurants l-oħrajn. U mbagħad għamilt żmien qasir bdejt ngħinhom daqsxejn fil-Food Development Kitchen li huwa meta joħloqu l-menus ġodda, idea tal-specials, events u affarijiet hekk. James saħansitra kellu l-opportunità jiltaqa' mal-istess Jamie Oliver. Kien ġie hemmhekk stess restaurant f'Aberdeen u dakinhar kellna wkoll kull 6 xhur kien jagħmlu meetings bejn il-head chefs u l-general managers kollha tal-restaurants. U kien ġie hemmhekk u personalment u kienu filmjawna u da kienet event kbira lina. Minkejja li wasal sawn, James jirrakkonta li din ma kienx faċli. Ix-xogħol għax kien xi ħaġa kompletament ġdida, avolja kelli l-esperjenza ta' kċina, hemmhekk hija franchise għandhom proċedura totalment differenti minn restaurants oħrajn, ġifieri tallimt ħafna bħala aktar fuq management milli fuq tisir. Iżda minkejja dan kollu, James ma jinsiex li beda minn pajjiżna mill-ITS u jwassal messaġġ ta' kuraġġ lil studenti oħra biex jaħtfu kull opportunità illi jaħdmu barra minn pajjiżna. Ikolkom ċans ħoduha, tgħodux taħsbuha ħadkun jibsa vera ma wara tkun ħdimt tkun għamilt 30-4 snin l-esperjenza li tieħu anke li ta' ma' nies ġodda, idejat ġodda tiftaħ għajnejk ħafna dwar il-biċċa xogħol. Nixtieq anzi issa li meta kont iżgħar kont għamilt ta' il-biċċa xogħol. Illum il-ġurnata James Rizzo għandu sfida differenti u ġifdat mill-management tar-ristorant The Orchard f'Hilltop Gardens biex iservi kemm lill-klijenti kif ukoll lill-anzjani residenti f'din ir-residenza kif ukoll ir-residenza is-Simblija illi l-koll għandhom sfidi u bżonnijiet differenti.